Kien hemm wieħed ħdejn is-salib ta' Ġesu, ommu, oħt ommu, Marija ta' Kleofa u Marija ta' Magdala. Mela kif Ġesu lemaħ lill-ommu u lid-dixxiplu li kienu ħobbu jaqfdeha, qal lill-ommu Mara, hawn hu ibnek. Imbagħad qal lid-dixxiplu, hawn hi ommok. U minn dak il-ħin id-dixxiplu ħadan. Il-kelma tal-mulej tifrim lilek Kristu. U se nkomplu nitolbu għalik, għax il-missjoni tiegħek fostna llum hawnhekk m'għadekx tal-Marija nemmen li għandek qiegħda hemmhekk, imma llum għandek familja oħra. Se nkomplu nitolbu għalik biex tkompli tgħin il-Knisja tagħna dan l-ispiritu ta' disponibilità ta' servizz għalina llum. U nixtiequ jekk tippermettilna li t-tifkira tiegħek tibqa' preżenti hawnhekk issa u għaddej sakemm billi tagħtina daqsxejn il-Karlotta tiegħek mhux daqsxejn ħalli hawnhekk fil-kunvent. U nagħtu Karlotta ġdida, Karlotta tal-kappella u l-berti l-aħmar li għandu fuq rasu. Jipporta. Grazie, quella Brasile. Grazie a l'opportunità di ricevere l'università ma la comunità austriana o